Matul dan is-sajf il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali flimkien mal-entitajiet tiegħu qed jaħdem fuq pjan biex jiżdiedu d-dixxilpina u s-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. Sostna dan ma' One News il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, is-Sur Jonathan Borch kif ta' elenku ta' ħidma sfiqa li saret fl-aħħar xhur favur dan l-għan. Borch spjegalna kif fost oħrajn fl-aħħar xhur żdiedu aktar l-ispezzjonijiet fit-toroq mill-uffiċjali kemm fuq karozzi kummerċjali u anki fuq dawk privati. Dan qed isir biex jifqu l-abbużi u jkun hawn aktar edukazzjoni. Barra minn hekk qed tittieħed azzjoni fuq xufiera li ilhom snin jitħallew isuqu b'liċenzja ta' pajjiżi terzi. Dawn issa huma obbligati li jkollhom il-liċenzja tas-sewqan ta' pajjiżna jew ta' pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Sar anke tibdil fl-eżami li dawn jagħmlu. Dan apparti li ġew introdotti multi jeħrex għas-sewwieqa li jinqabdu jiksru regoli tas-sewqan. Il-multi rdoppjaw għal min jinqabad isuq u juża l-mobile waqt is-sewqan. Min jinqabad aktar minn darba jeħel 12 punt u jkollu il-liċenzja sospiża. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta għalinna li għaddejja ħidma flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni biex minn Settembru li ġej isiru taħdidiet u anki eżerċizzji fl-iskejjel sabiex l-istudenti isiru aktar konxi mir regolamenti u l-konsegwenzi li jġibu magħhom l-inċidenti ta' traffiku. Mis-sena skolastika li jmiss ankunu qegħdin nagħmlu diskussjonijiet mal-iskejjel fejn se nlaqgħu klassijiet biex inkunu nistgħu nagħtu l-edukazzjoni li ċkejknin tagħna fuq is-sinjali tat-toroq. Huwa saħaq dwar l-importanza ta' iktar uffiċjali ta' Transport Malta fit-toroq u din qed tittieħed b'serjetà kbira. F'jumejn biss l-uffiċjali tagħna għamlu inspections fuq madwar 400 vettura. Ħarġu madwar 100 kontravenzjoni u ġew ikkonfiskati xi vetturi minn fuq it-toroq li nstabu mingħajr polza tal-assigurazzjoni u mingħajr liċenzja tal-awtorità. Sa dan it-tant il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta għalinna li għaddej xogħol intern fuq livell interministerjali flimkien mal-Ministeru għall-Ġustizzja u l-Intern biex ikun introdott test għall-arrieda għad-droga. Dan se jwassal għal tolleranza zero għal xufiera li jużaw id-droga. Bord semma wkoll li ġew ikkonfiskati madwar 400 e-kick scooter kemm minn kumpaniji kummerċjali u anki privati li nstabu b'diversi nuqqasijiet. U għatenna li jrid ikun hemm iktar dixxilpina u kooperazzjoni mingħand kulħadd. Bil-kooperazzjoni ta' kulħadd nistgħu nagħmlu passi kbar. U jiena nemmen li bil-kooperazzjoni tal-poplu hemm barra, bir-regolamenti tal-awtorità, l-awtorità tkun tista' toffri l-aqwa sigurtà li tista' toffri fuq it-toroq tagħna.